maqtuħ foli ta' 161 metru il fuq mill-livell tal-baħar jixraf waħdu il-fanal tal-Ġordan fl-Asri Għawdex. Mibni fl-1851 fi żmien l-Ingliżi, il-fanal beda jaħdem sentejn wara li nbena b'21 lampa ta' żejt li kienu jirriflettu fuq lentijiet kbar u li kienu jwaslu ir-ranġ tad-dawl sa madwar 38 mil il-bozz. Tul is-snin l-użu din il-binja ikonika f'Għawdex inbidel bil-bosta biex illum qed jintuża bħala stazzjon tar-riċerka mill-Università ta' Malta. Waqt żjara li għamlet fit-Torri, il-Ministru għal Għawdex Ġustin Caruana ħabbret li fil-jiem li ġejjin se jibda xogħol ta' restawr b'investiment ta' 200,000 euro. Miżura tal-budget 2018 kienet ix-xogħlijiet tal-fanal u propju fil-ġranet li ġejjin se nkunu qegħdin nibdew ix-xogħlijiet tar-restawr tal-fanal kif ukoll il-żona tal-madwar biex iż-żona sieħa tiġi riabilitata u tkun tista' wkoll titgawda minn dawk kollha li jkunu jridu jieħdu din l-esperjenza. Ir-restawr li se jsir f'għad ta' fażijiet jinkludi wkoll ir-reġenerazzjoni taż-żona tal-madwar. Ministru Caruana qalet li l-ewwel fażi tal-proġett tinkludi ir-restawr tal-binja li tinsab fi stat ħażin. Ix-xogħol se jinkludu wkoll ir-restawr ta' xi tagħmir u oġġetti oħra li jinstabu mitluqa fis-sit u li jiffurmaw parti mill-istorja tal-fanal tal-Ġordan. Qalet li kien għalhekk li dan is-sit storiku ingħata attenzjoni immedjata u ġie inkluż fl-ewwel budget. Dr. Caruana saħqet li l-mira tal-Gvern li il-fanal tal-Ġordan isservi ta' attrazzjoni turistika oħra li tispikka mhux biss għal valur storiku imma wkoll minħabba sbuħija naturali tal-madwar.